meta wieħed jidħol mill-entratura oriġinali tal-Gran Castell, dik li aħna llum nafuha bħala ċittadella, jaqbad miexi fit-toroq ta' din il-belt xkejkna fortifikata. Waħda mill-ewwel affarijiet li żgur tiġbidlu l-attenzjoni hija gallarija tal-ġebel tipikament għawċija verament sabiħa. Din il-gallarija tappartjeni lil dar b'isem Casa Bondi, kif kienet magħrufa fil-passat. Illum il-ġurnata din hija l-Mużew tal-Arkeoloġija t'Għawdex. Aħna llum ser nidħlu f'dan il-mużew u ser nagħtu daqqatajn lejn dak kollu li hawn miġbur fih. Barra minn hekk nitalmu iktar fuq l-istorja tal-Arkeoloġija t'Għawdex li tibda minn żmien il-preħistorja anke saħansitra qabel ġil bniedem f'Għawdex u tiqba' sejra sa żmien il-Medju Ev. Casa Bondi tmur lura għal periodu ta' żmien il-Kavalliri. Għal diversi snin din id-dar kienet fi stat ta' abbandun, però fl-1960 kienet infetħet bħala mużew għal Għawdex. Hawnhekk kienu miġburin ħafna affarijiet li jirrakkontaw storja ta' din il-gżira. Kien fl-1986 meta ġie deċiż li dan il-mużew ikun biss iddedikat għall-arkeoloġija. U għalhekk fih bdiet wirja permanenti li titkellem fuq l-istorja tal-arkeoloġija t'Għawdex. Mill-ewwel fażi ta' din l-istorja ġifieri l-wasla tal-bniedem fuq il-gżira għawċija sa żmien il-Medju Evu. Hawnhekk fl-ewwel kamra għandna introduzzjoni għall-gżira t'Għawdex infissa. Il-ġebel li nsibu u l-minerali li nsibu f'din il-gżira u anke ħxejjex u affarijiet oħra li użaw l-ewwel abitanti li jgħixu fuq din il-gżira. B'mod tajjeb hawnhekk insibu spjegat dak kollu li ġew bżonn dan in-nies u kif użaw. Żgur li ħaġa li jaqbel fuqha kulħadd speċjalment l-arkeologi huwa l-fatt li l-ewwel abitanti tal-gżira t'Għawdex sfruttaw dak kollu li sabu, però dawn in-nies malajr bdew jiżviluppaw. Iżejt insemmu li fil-gżira t'Għawdex insibu wħud mill-binjiet importanti fl-arkeoloġija ta' pajjiżna. Wieħed minnhom huwa t-tempji tal-ġgantija li huwa meqjus bħala l-eqdem bini li bena l-bniedem fuq iċ-dinja għall-inqas l-instab s'issa. Dan il-bini l-ġgantija ġifieri hawnhekk jinsab rappreżentat minn numru ta' sejbiet li sabu fl-iskavi li saru mal-modija ta' żmien f'dan is-sit. Barra minn hekk insibu siti oħrajn li ħallew ukoll affarijiet u oġġetti li jagħtuna dawl fuq il-ħajja li kienu jgħixu dawn in-nies u l-mod kif kienu jibnu, il-mod kif kienu jieklu, il-mod li kienu jikkaċċjaw, insomma, affarijiet li kienu jintużaw fil-ħajja ta' kuljum. Fil-vetrini hawnhekk issib diversi affarijiet li ġew minn siti mferxin mal-gżira t'Għawdex kollha. Il-kobor ta' din id-dar mhux xi wieħed tal-għaġeb għalhekk l-ispazju huwa kemmxejn limitat. Però b'mod għaqli ħafna fit-taraġġ ta' din id-dar saret spjegazzjoni tajba li titkellem fuq id-dar infissa, il-bidu tagħha, l-istat li kienet tinsab fih u r-restawr li sar biex infetħet bħala mużew fl-1960. Il-perjodu ta' tempji jiġi fit-tmiemu permezz ta' din il-kamra li fija nitkellmu fuq il-dak kollu l-instab fl-ipoġew tax-xara, dak li saftit ta' żminilu konna nsejħulu iċ-ċirku tax-xara jew il-Brockdorf Stone Circle. Dan is-sit huwa sit importantissimu fl-arkeoloġija ta' pajjiżna li huwa ipoġew bħal dak ta' ħalsaflieni, ipoġew li jinsab fix-xara li minnu mill-iskavi li saru reċentament ħarġu wħud mill-isbaħ statwetti u l-isbaħ artifatti
li għanna fl-arkeologija Maltija. Min din il-kamra mbagħad ngħaddu għal kamra oħra li tħodna għal perjodu ieħor. Il-perjodu ta' żmien il-bronz, meta fil-gżira Għawċija fuq il-ċaċet tal-għoljiet tagħha, in-nies bdew jitilgħu jgħixu hemm fuq biex setgħu jiddefendu ruhom. Id-differenza bejn il-fuħħar bejn ta' żmien it-tempji u żmien il-bronz hija xi ħaġa notevoli ħafna. U hawnhekk naraw iż-żbuħija ta' fuħħar li beda jinħadem f'dan il-perjodu partikolari. Fis-sala prinċipali ta' din il-binja mbagħad insibu r-rappreżentazzjoni li tħodna għal perjodu Puniku u iktar tard Ruman. Din is-sala il-mod kif huma sabiti l-affarijiet fiha huma differenti minn dak li rajna s'issa. Hawnhekk inżamm l-istil li kien isiru l-mużewijiet bih fil-passat biex b'hekk nuru d-differenza bejn il-preżent u l-passat fil-mużewijiet tagħna. Barra minn hekk hawnhekk ukoll ingħatat importanza lid-dar infisa għalhekk naraw ir-rappreżentazzjoni tal-purtieri u t-twieqi li turi parti minn din id-dar li wara kollox kienet dar fil-belt tal-gżira Għawċija. Meta wieħed iħares lej il-vetrini u l-affarijiet li hawn sabiti f'din il-kamra jinduna lil perjodu Puniku u aktar tard il-perjodu Ruman kien perjodu prosperu ħafna għall-gżira ta' Għawdex anke mill-materjali li ssib, issib anke ġojjelli li kienu jilbsu dawn in-nies. Ġifieri juri li l-ħajja fil-gżira ta' Għawdex fi żmien Puniku u aktar tard fi żmien ir-Rumani kienet ħajja komda ħafna u kien hawn ħafna attività għaddejja wkoll. Il-gżira ta' Għawdex għandha importanza bħala gżira rurali fejn in-nies kienu jgħixu u jużaw dak kollu li sabu madwarhom. Però żgur li għandha importanza wkoll għall-fatt li hija gżira mdawra bil-baħar u għalhekk l-attività marittima madwar il-gżira ta' Għawdex kienet xi ħaġa impressjonanti wkoll. F'din il-kamra nsibu numru ta' anfori, ankri ta' ċomp u affarijiet oħrajn tal-perjodu Ruman li telgħu minn qiegħ il-baħar. U dan juri l-attività marittima kemm kienet importanti madwar din il-gżira wkoll. Minn nawfraġi li saru fil-viċinanzi tal-gżira ta' Għawdex għandna diversi repertwi li telgħu hawnhekk qegħdin sabiti f'din is-sala. Il-Mużew tal-Arkeoloġija ta' Għawdex huwa wieħed mill-aktar mużewijiet importanti li għandna fil-gżira Għawċija. Hawnhekk wieħed jista' japprezza l-istorja ta' din il-gżira sa minn l-ewwel abitanti li ġew jagħmru ġo din il-gżira sal-wasla tal-kavalliri. Wieħed hawnhekk jista' japprezza numru ta' oġġetti imprezzabbli li jmorru lura għal aktar minn 5,000 sena. Ta' min jgħid ukoll li kull mawn għall-wiri ġo dan il-mużew ġej minn lokalitajiet fil-gżira Għawċija u dan żgur li għamilna gburin tal-istorja ta' gżiritna. Dawn l-aħħar snin saru numru ta' tibdiliet ġo dan il-mużew u applikajna faċilitajiet aktar moderni fil-mod ta' interpretazzjoni tal-oġġetti. Jiġifieri wieħed jista' jsib aktar informazzjoni aktar fil-fond fuq l-oġġetti li hawn esibiti fiż-żewġ lingwi uffiċjali tagħna, jiġifieri kemm bil-Malti kif ukoll bl-Ingliż. Importanti ngħidu li għall-ewwel darba jinsabu għall-wiri numru ta' oġġetti preistoriċi li ġejjin miċ-ċirku tax-xara. Dan huwa post ta' tfin ftit il-bot mit-tempi tal-ġigantija fejn missieritna kienu jitfnu il-mejtin tagħhom. U dawn l-oġġetti ġew impoġġija hawnhekk għall-wiri b'mod permanenti għall-ewwel darba. Ix-xogħol kollu li sar ġo dan il-mużew jirrifletti l-istrateġija li għandha Heritage Malta li prinċipalment tistri fuq tliet għanijiet. Waħda li tkabbar l-aċċess tal-kollezzjoni nazzjonali li teduka lill-pubbliku kemm dak lokali kif ukoll dak barrani u li tippreserva l-kollezzjoni tagħha għal ġenerazzjonijiet futuri.
L-esperjenza li wieħed jieħu ġo l-Mużew tal-Arkeoloġija tifforma parti minn esperjenza iktar wiesa li wieħed jista' jieħu meta jżur it-tliet mużewijiet l-oħra li tmexxi heritage Malta fiċ-ċittadella, jiġifieri il-Mużew tal-Folklor, dak tan-Natura u l-Ħabs il-Qadim. Bejniethom dawn l-erba' postijiet kulturali jirrakkuntaw l-istorja tal-gżira t'Għawdex u jikkumplimentaw lil xulxin. L-aħħar perjodu li hu trattat f'dan il-mużew huwa il-perjodu Iżlamiku jew aħjar Qarbi kif insejħulu fl-istorja. Din il-kamra tieħodna mill-wasla tal-Arab f'pajjiżna sal-wasla tal-Ordni ta' San Ġwan. Hawnhekk hawn diversi oġġetti importanti ħafna li huma sabiti hawnhekk, fosthom il-famuża ġebla ta' Majmuna li hija talba lil Allah minn tifla ta' nisa l-Arbi li kienet tgħix probabbli fil-gżira ta' Għawdex. Għandek il-lapida tal-famuż kuraġġuż Bernardo Po li għandu storja sħiħa marbuta miegħu waqt l-assedju ta' Għawdex. Għandek il-lapidi tal-Kruċjati. Insomma, affarijiet li jitkellmu fuq perjodu vast fl-istorja ta' pajjiżna li mhux daqstant nafu fuqu. Għalhekk inħeġġukom biex tiġu żuru postijiet bħal dawn u mill-informazzjoni li ssibu jakkumpanjaw lil dawn l-artifatti li hawn esebiti, tkunu tistgħu titalmu ħafna iktar fuq perjodu u fuq żminijiet fl-istorja ta' pajjiżna li forsi ma nkunux daqshekk intiżi fihom. Bħalma tilkom dan il-mużew ċkejken però li fih ħafna xtara jinsab fil-qalba ta' ċittadella. Ġo waħda mid-djar isbieħ li nsibu f'din il-kastell, id-dar imsejħa Casabondi, illum il-ġurnata l-Mużew tal-Arkeoloġija. Aħna ġejna fit-tmim ta' din il-mixja li għamilna f'dan il-mużew, però il-programm Malta u lil minna ikomplu.